Is-sena li għadha kif intemmet ħallit l-uċuħ tar-raba jixxenqu għall-ilma tant li tniżlet fuq ir-rekords tal-Uffiċċju Meteoroloġiku bħala t-tielet l-aktar sena xotta fl-istorja biex xhur kollha jkunu aktar niexfa minn norma klimatika. Fil-fatt bejn Jannar u Diċembru 2024 tkejlu 285.3 mm ta' xita, jiġifieri 260 mm inqas minn normal. L-uniku sentejn li kienu iżjed xotti mis-sena li għaddiet kienu l-1947 u l-1961. Fl-2024 Lulju kien l-aktar xahar xott, kif tista' tgħid baqa' niexef qoxqox. Mill-banda l-oħra Novembru ta' xi ftit jew wisq tan-nifs lill-bdiewa għaliex ġab miegħu l-akbar ammont ta' xita, anke jekk xorta waħda ftit anqas minn norma klimatika. Fil-fatt dan ma kienx biżżejjed biex il-ħarifa tagħmel tajjeb għan-nixfa tas-sajf għax fix-xahar ta' qablu tkejlu biss 4.2 mm ta' xita, jew aħjar 73.6 mm inqas ta' xita mill-medja ta' Ottubru. Apparti t-temp xott, temperaturi ogħla mill-medja mmarkaw kważi s-sena kollha, għajr f'Diċembru, meta t-temperatura medja kienet fl-istess livell tan-norma klimatika. Interessanti l-fatt li s-sena li għaddiet ġabet magħha żewġ mewġiet ta' sħana. Waħda minnhom waslet kmieni lejn nofs Mejju, fil-waqt li t-tieni waħda ħallit l-Gżejjer Maltin bla nifs f'nofs Ġunju. Dan apparti sħana li esperjenzajna anke fl-eqqel tal-blackouts li kellna fis-sajf. L-ogħla temperatura tas-sena tkejlet f'Lulju, meta l-Merkurju baqa' tiela sa 37.9 gradi Celsius. L-aktar xahar skun tal-2024 kien Awwissu, b'temperatura medja ta' 29.1 gradi Celsius, fil-waqt li Jannar kien l-aktar wieħed kiesaħ, bit-temperatura medja tkun dik ta' 14.1 gradi Celsius.